Ġie firmat ftehim bejn il-Gvern u Birdlife Malta li se jwitti triq biex din l-għaqda mhux governattiva tibda tamministra l-Park Tas-Salini. B'investiment li jlaħħaq is-7 miljun euro f'din ir-riserva, Birdlife ġiet mitluba tipprovdi pjan komprensiv li jassigura li din ir-riserva naturali ma tkunx biss imħarsa minn lenti ambjentali iżda sservi wkoll ta' attrazzjoni għal Maltin u t-turisti. Mark Sultana, kap eżekuttiv ta' Birdlife, fakkar li din mhux l-ewwel darba li Birdlife Malta se jkollha riserva naturali taħt il-kustodja tagħha. Bħala daqs din hija l-ikbar erja li ħatkun qed timmaneġġja l-Birdlife Malta. Jiġifieri jekk tħares lejla dira u s-simar huma ħafna iżgħar minn din. Naturalment tfisser ukoll li hemm sfidi ġodda li għaliex trid komplementa nies ikbar, trid fondi iktar, imma naħseb illi hija doable, jiġifieri hija xi ħaġa tista' ssir. U allura qed nikkonsidraw bħala proġett kbir minħabba d-daqs tiegħu. L-istorja marbuta ma' dawn is-salini tmur lura għas-seklu 16 meta fi żmien il-kavallieri il-melħ kien jilgħab irwol importanti fil-ħajja tan-nies. Madankollu maltempata kbira fl-2003 ikkawżat ħsarat kbar u s-salini tħallew fi stat ta' abbandun. Dan il-ftehim se jindirizza wkoll li din l-istorja ma terġax tirrepeti ruħha. Fi żminijiet li għaddew tħalla jitfarrak u kieku ma kienx għall-fondi tal-Unjoni Ewropea ma kienx jerġa' jiġi fl-istat li qed illum. U naħseb illi sar xogħol tajjeb ħafna u ħasra li allura jekk ma jiġix immaniġjar. Allura l-immaniġjar mhuwiex biss tal-attivitajiet imma anke li nieħdu ħsieb l-istruttura tiegħu. Dan mhux post naturali fih innifsu, dan inbena mill-kavallieri ħafna snin ilu. Allura irid ikollu l-maintenance tiegħu. Dan il-ftehim se jagħti opportunità lil Birdlife Malta biex teduka, partikolarment l-itfal dwar l-importanza u l-ħarsien tal-ambjent. Tkellimna ma' volontira ta' Birdlife Malta li regolarment tiffrekwenta din iż-żona. That it can provide excellent educational opportunities. We need to get the young students of today out into the natural environment, not just to learn about it, but to connect to it, to see it for themselves. Fl-okkażjoni ta' dan il-ftehim il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Mizzi saħaq li f'dawn l-aħħar 3 snin dan il-proġett ingħata spinta kbira l quddiem. Proġett li bih il-Gvern irid jerġa' jqajjem is-sena tal-melħ f'pajjiżna f'atmosfera turistika. Min-naħa l-oħra l-Ministru għall-Ambjent u l-Iżvilupp Sostenibbli José Herrera iddeskriva dan il-ftehim bħala sinjal ta' kemm il-Gvern għandu fiduċja fl-għaqdiet mhux governattivi.